Wasal iż-żmien li fil-Libja jintlaħaq ftehim, kien dan kliem il-mibgħut speċjali tan-Nazzjonijiet Magħquda l-Libja Bernardino Leon wara aktar laqgħat dwar is-suġġett f'Berlin il-Ġermanja. Nhar it-tnejn Leon ippreżenta r-raba' abbozz ta' ftehim għall-Gvern ta' Għaqda Nazzjonali fil-Libja, ftehim li jemmen għandu jintlaħaq bil dwaru minn dawk kollha involuti sa qabel il-bidu tar-Ramadan, jiġifieri 17 ta' Ġunju. Ftehim li skont Leon jipprovdi soluzzjoni għal bosta mill-isfidi li hemm u se jkun hemm fix-xhur li ġejjin u fisser kif ir-Ramadan għandu jkun iċċelebrat fil-paċi. Minkejja li tlieta kien intqal li l-Gvern ta' Tobruk kien irrifjuta dan l-abbozz għal ftehim, jidher li hemm possibilità tajba u sinjal inkoraġġanti li fl-aħħar jintlaħaq ftehim ta' għaqda għal tul ta' sena. Fil-konferenza Leon tenna li l-inklużjoni, il-bilanċ u l-kunsens huma preżenti f'kull pass biex l-ebda parti ma timponi l-viżjoni tagħha fuq l-oħrajn. Ammezza kif hemm nies estremi fuq kull naħa iżda fisser kif l-importanti u li l-bib jinsab miftuħ għad-dialogu. Għat-taħdidiet f'Berlin attendew numru ta' delegazzjonijiet Libjani, flimkien ma' uffiċjali mill-Istati Uniti, mir-Russja, iċ-Ċina, Franza u r-Renju Unit li jinsabu l-Ġermanja għal taħdidiet organizzati min-Nazzjonijiet Magħquda.